Bbażatu fuq tliet prinċipji. Għandek l-ewwel wieħed li l-prezz taż-żejt minn $120 qiegħed $40 illum. It-tieni waħda li l-pajjiż l-Enha Malta qed tuża l-interconnector bejn Malta u Sqallija, tielet waħda hija li ex CEO tal-Enha Malta kien qed jgħid li l-PWSC l-effiċenza tagħha jikkalkulaw għandha xi miljun euro fix-xahar. Ġifieri x'inti tikkombina daw it-tlieta, it-30% huma more than conservative li qed ngħidu. Kalkul li għamilna aħna it-30% huma kważi on the low side. X'in tagħmel kollox daw jirrifletti kollox, jien ngħid li joħroġ iktar. Ma ovvjament aħna tlabna l-gvern, il-gvern għandu r-riżorsi u għandu l-finanzi biex qabbad l-esperti, aħna m'għandniex il-miljuni u m'għandniex l-eluf li jitħallsu l-esperti li qabbad il-gvern. Allura jiena tlabt il-Ministru li qabbad l-esperti jagħmlulu exercise minn marzolaw daw tliet komponenti li qed ngħid jien u r-riżultat li joħroġ minnhom jien ngħid għalija bħala GRT u lest li naċċettaħ. Fir-retail l-iktar komponent importanti għal-retail huwa il-kost tal-enerġija. U l-kost tal-enerġija mhux għal-retail biss, mhux għal-negozji żgħar biss, il-kost tal-enerġija wieħed mill-fatturi li inti għamlek kompetittiv. Aħna tinsiex li jridu nikkompetu ma' pajjiżi Ewropej u x'kien tara r-rati fejjina fien tieħu tal-Ġermanja u tieħu ta' pajjiżi oħra, meta tagħmel dawk il-kalkoli il-kompetittiva fl-enerġija irħas igawdi minnha kulħadd. GRTU najdu dak li il-membri qed iħossu. U min ovvjament ma jonorax l-affarijiet għal-membri tagħna, il-GRTU titkellem. Ikun min ikun fil-gvern.